Tnieda servizz soċjali ġdid bl-isem Sex Worker Support Service b'daqqa ta' pinna fiftejn bejn id-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem u l-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali. Dan ġim sejjes apposta għal persuni li jaħdmu fid-dinja tal-prostituzzjoni jew li huma sex workers. Bidan li jkollhom direzzjoni fit-tul u jingħataw assistenza immedjata f'każ ta' abuż u vjolenza fil-konfront tagħhom. Il-Ministru Michael Falzon enfasizza l-bżonn li tinħoloq atmosfera li tippromuovi dinjità li tagħti l-istess opportunitajiet lil kulħadd. Aħna jinteressana minn kulħadd. Mhix kwistjoni ta' kemm kbira is-sezzjoni ta' nies ta' ħatoroqgħod. Kull wieħed minna fis-soċjetà tagħna għandu bżonn illi rridu nilħquh ukoll. U dak huwa l-messaġġ tal-lum li aħna jinteressana minn kulħadd. Minoranza jew mhix. Preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari Rozjen Kutajjar li stqarret f'diskussjoni dwar il-prostituzzjoni wieħed irid jifhem li hemm żewġ realtajiet fejn fuq naħa għandek persuni vulnerabbli u fin-naħa l-oħra għandek dawk li jagħmlu dan ix-xogħol b'għażla personali. Saħqet li tkun xi tkun is-sitwazzjoni wieħed għandu jiġi trattat b'rispett. Permezz ta' dan is-servizz ġdid qegħdin inwasslu bħala gvern messaġġ ċar, messaġġ illi kull minoranza hija importanti f'pajjiżna. B'dan is-servizz ħankunu qegħdin nagħtu dinjità, ħankunu qegħdin nagħtu ir-rispett meħtieġ lil kull min jinsab fid-dinja tal-prostituzzjoni u bħala gvern kommessi illi ngħinu iżda wkoll inkissru l-preġudizzju u l-istigma fil-konfront ta' dawn il-persuni.